Il-munita kommemorattiva flimkien ma' bolla stampata inħadmu biex jitfakkar eluq il-75 anniversarju mill-konvoj ta' Santa Marija u loti tal-George Cross f'pajjiżna. Lejliet il-jum li Malta ssellem lil Santa Marija u għalhekk tfakkar ukoll il-miġġa tal-konvoj, tkellimna ma' Kevin Kassar, kuratur fil-Bank Ċentrali ta' Malta, li spjegalna id-disinn ta' din il-munita. Fissrinna li l-munita maħduma mir-Royal Dutch Mint turi l-emblema ta' Malta u s-sena tal-ħruġ fuq in-naħa ta' quddiem. Imbagħad is-sinifikat tal-ġrajja jinsab fuq in-naħa ta' wara. Turi il-bastiment li kien part importanti tal-konvoj, l-Ohio li kienet iġor l-aviation fuel, u wkoll fl-isfond tiegħu jidher destroyer HMS Venemis li kien parti mill-iskorta li kienet qiegħda tipproteġi lill-konvoj. Il-munita li tista' wkoll tinxtara waħida għandha valur nominali ta' 10 euro. Min barra l-Bank Ċentrali hemm involuta wkoll il-Malta Post fejn ir-replika tal-bolla stampata fuq fuljetta tal-fidda ġiet ukoll prodotta mir-Royal Dutch Mint u turi l-bolla postali ta' 3 euro. Jesmond Gatt, Chief Officer fil-Bank Ċentrali, spjega kif din hija opportunità limitata. Din il-munita ħad toħroġ għall pubbliku fl-14 ta' Wissu ta' din is-sena. Ħanoħorġu minna 500 f'set mal-posta ta' Malta, ħajkun hemm bolla li tikkommemora l-avveniment kif ukoll il-munita tagħna u ħanoħorġu 1500 oħra muniti waħedhom. Il-munita fil-fatt saret l-Olanda, il-Royal Dutch Mint, id-diżinn tagħha huwa ta' Noel Gallia Basin, artist Malti li ħadim ħafna magħna, u l-engraving sar minnu wkoll. Bekk il-ġrajja li pajjiżna jibqa' jfakkar kull sena tista' tkun fil-kollezzjoni privata ta' dawk li l-bolol u l-muniti għalihom huwa passatemp, jew inkella għal dawk li l-istorja ta' pajjiżhom hija parti importanti minn ħajjithom.